Wara d-diskors dwar kif il-Laburisti ġelu jistħi il-billboard tal-uċuħ impenġija bil-kuluri u l-appell biex in-nies jivvutaw fuq il-kulur blu, it-tnejn filgħaxija l-Partit Nazzjonalista kompla għaddej bil-politika tal-kuluri. F'ta' ġurni 5 ijiem il-bogħod mill-elezzjoni ġenerali, Lorenz Gonzi għalek. Ħomor kienu u ħomor baqgħu. Huwa baqa' jippersisti wkoll li l-unika għażla tal-elettorat hija l-Partit Nazzjonalista u li n-nies għandhom ikomplu jaħdmu sal-aħħar minuta biex irebħu lill-partit tiegħu. Id-9 ta' Marzu l-għażla nagħmluha sew u nrebħu il-Partit Nazzjonalista. L-żgħażagħ li ser jivvutaw l-ewwel darba Lorenz Gonzi appellalhom biex jivvutaw lilu imma jekk iridu jissugraw imbagħad jagħmlu huma. Skont Lorenz Gonzi iż-żgħażagħ għandhom jivvutawlu għaliex naqqas ħafna taxxi u ħoloq ħafna xogħol tant li m'hawnx biżżejjed ħaddiema biex jimlew il-postijiet tax-xogħol kollha. Qal li matul din il-kampanja elettorali qed joħorġu ħafna stejjer sbieħ fl-aħbarijiet. Biex jipperswadi lil votanti li għadhom indeċiżi, il-Partit Nazzjonalista ppreżenta lil Gloria Mezzi kif ukoll lil Dr. Elek Lapira. Dr. Lapira qal li l-Partit Nazzjonalista tant huwa tajjeb illi l-poplu mhux qiegħed ilaħħaq miegħu. Tant kemm intkom avvanzati fil-bidliet li tridu ġibu li forsi kritika żgħira huwa li ma tħallux lilna l-poplu nilħqu mad-deċiżjoni tagħkom.